Imnedija uffiċjalment il-kampanja Saving Our Blue, kampanja li tqajjem kuxjenza edukattiva brabta mal-ħlejja fl-ibħra tagħna. Din l-inizjattiva waslet fis-sitt sena tagħha u dan is-sajf se tkun qiegħda tasal għand diversi tfal permezz ta' attivitajiet u saħansitra r-realtà virtwali biex jitgħallmu dwar kemm huwa importanti li nżommu nadif fil-baħar tagħna u nożżu l-ħlejja li jgħixu fil-Mediterran. Il-ġimgħa fil-għodu Net News tkellem ma' Ramona Abborċ minn Saving Our Blue fejn spjegat kif matul il-ġimgħati li ġejjin din il-kampanja se tkun qed titwassal anke fi skola sajf kif ukoll anke permezz ta' mobile unit. Din is-sena għandna l-mobile unit li huwa xi ħaġa ġdida għal din is-sena. Fil-mobile unit nuru il-virtual reality li huma siti ta' żoni protetti, ġifieri il-blieda ma jistax imur jarhom jekk mhux qiegħed b'dajv. Għandna wkoll logħob differenti għat-tfal. Kif ukoll din is-sena ħanna nżuru wkoll skola sajf fejn kunu qegħdin nittargetjaw l-etajiet iżgħar. Apparti minn hekk għandna attivitajiet mbagħad tal-familja kollha biex bekk il-kampanja tkun qed tasal litteralment għand kulħadd. Net News żar il-Wildlife Reserve li tinsab fix-xorok Laġin fil-limiti ta' Marsaxlok fejn rajna l-kura li tingħata lil fkieren li jispiċċaw fil-periklu minħabba l-iskart mormi mill-bniedem fil-baħar, kif ukoll il-kura li tingħata lil qniefet u sriep fost oħrajn. Tkellimna ma' Vince Attar, direttur eżekuttiv u president ta' Nature Trust Malta, illi fisser ix-xogħol illi jsir f'din ir-riserva li tkun miftuħa għal kulħadd kuljum mit-tnejn sal-ħadd. Dan huwa l-ewwel ħanajdlek Wildlife Rehab Center li għandha Malta għaw ħafna bosta mal-Mediterran, però l-Malta huwa l-ewwel wieħed. Hawnhekk għandew dawk l-annimali kollha li huma slavaġ huma protetti mill-liġi bħal fkieren tal-baħar, niefet, sriep, frifet il-lejl, ġifieri kull hu protett hemmhekk. Jista' jiġi kulħadd niftħu kuljum bit-tnejn sal-ħadd, għandna żewġ tours kuljum fl-10 u 11 u ċ-ċentru wkoll barra li juri x-xogħol li tisir fuq dawn l-annimali li weġġhom minħabba nistgħu ngħidu l-effett tal-bniedem jkun iktar edukattiv ukoll kif nistgħu ntejbu l-biodiversità fil-gżejjer tagħna. Francesco Catania, Net News.